Il-Palazz tal-Gran Mastru l-Belt Valletta fetaħ il-bibien tiegħu mingħajr ħlas għall-pubbliku sabiex il-familji u t-turisti setgħu japprezzaw il-wirt storiku u l-patrimonju li għandu pajjiżna u li jmur lura għall-aħħar tas-seklu 16. Din l-inizjattiva ta' Heritage Malta tat l-opportunità lil viżitaturi sabiex jiskopru il-ġawar li għandha l-armerija kif ukoll il-kmamar statali tal-Palazz tal-Gran Mastru li kien fost l-ewwel binjiet li mbnew mill-Kavallieri ta' San Ġwan u li saħansitra serva bħala kwartieri tal-Gran Mastru, tal-kmandanti ta' truppi Franċiżi, tal-gvernaturi Brittaniċi kif ukoll tal-Presidenti tar-Repubblika ta' Malta. Diandra Spiteris Skori minn Heritage Malta spjegat uħud mill-aktar esebiet li jolqtu l-viżitaturi. Ħafna min-nies li jiġu hawnhekk dejjem jibqgħu impressjonati bl-armers li għandna hawnhekk. Bażikament imorru lura żmien il-Gran Mastri, imorru lura anke affarijiet li l-ordni ġabu minn Rhodis. Spjegat ukoll kif ta' kull xahar Heritage Malta tiftaħ il-bibien ta' postijiet storiċi b'xejn, dan sabiex toħloq aktar kuxjenza dwar il-patrimonju Malti. Heritage Malta qed tieħu dawn l-inizjattivi biex ikollna aktar awareness x'għandna aħna Heritage Malta, mhux Heritage Malta biss, il-patrimonju Malti bażikament biex kulħadd jiġi jara. Illum kif qed ngħidu għandna il-Grand Masters Palace, isfel għandna l-palazz li għandna żewġ tiswali bl-armerija, imbagħad fuq hemm l-estate rooms. L-estate rooms interessanti ħafna u bħalissa għandna wkoll għaddejja l-exhibition ta' Picasso and Miro. Fil-fatt, is-sela tal-pranzu kif ukoll dik ta' Tron kienu munija b'esibizzjoni ta' numru konsiderevoli ta' pitturi ta' Picasso u Miro, wirja bit-tema The Flesh and the Spirit.